Il-pitkalija u l-kumplament tas-settur tal-agrikoltura mhux qed ikunu affettwati b'mod negattiv mill-imxija tal-coronavirus f'Malta. Dan hekk kif il-biċċa l-kbira tal-Maltin u l-Awċin qed jippreferu jixtru frott u ħaxix minn idejn bdiewa lokali milli dak importat minn barra. Il-kap eżekuttiv tal-pitkalija f'Malta, Mark Vella Bonnici, qal li l-attività fil-pitkalija hija waħda normali jekk mhux aħjar minn dik tas-soltu. Tajjeb illi nserħu l-imħuħ ta' kulħadd illi hawnhekk ġewwa l-pitkalija kollox għaddej għan-normal. Il-bdiewa tiġibu x-xogħol u għandna x-xerreja qed jiġu biex jixtru l-prodott biex ma ikunu jista' jwasslu fid-djar tan-nies. M'hemm l-ebda prekazzjoni, kollox jibqa' għaddej kif inhu għan-normal. Vella Bonnici qal li l-pitkalija qed tieħu l-prekawzjonijiet kollha sabiex il-poplu Malti u Awċi jaslilhom f'darhom ħaxix u frott bnin kif taf toffri ir-raba Maltija. Aħna bħala pitkalija qegħdin nieħdu ħsieb biex dal-opera tibqa' għaddej normali, qed nieħdu l-prekazzjonijiet kollha li hemm bżonn ħanibqgħu nżidu prekazzjonijiet biex ovvjament aħna nassiguraw li n-nies id-djar ikollhom jaslilhom frott ovvjament lokali kemm jista' jkun fl-aħjar kondizzjoni. Vella Bonnici tem billi ħeġġeġ lil daw kollha li f'dawn il-jiem se jżuru l-pitkalija, partikolarment ix-xerrejja, sabiex dawn jilbsu maskli u ingwanti sabiex il-pitkalija tibqa' topera mingħajr xkil biss minn m'għandux dawn l-oġġetti xorta jkun jista' jinqeda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.